fuq One Television, kif ukoll ninsabu live fuq one.com.mt fuq Facebook. Prim Ministru, Ministri, membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, mistednin distinti sinjuri nilqawkom. Natukom merba għal din l-attività ta' Jum il-Ħelsien, organizzata mill-Partit Laburista. Din is-sena hija d-39 anniversarju minn meta Malta kisbet il-Ħelsien tagħha. U anki jekk ftit jimqabel mis-soltu, anke minħabba l-attivitajiet tal-ġimgħa mqazza li fil-fatt inkun qegħdin niċċelebraw f'kull raħal u anki f'kull belt, ma setax jonqos illi l-Partit Laburista għal sena oħra ifakkar is-sinjifikat ta' din il-ġrajja storika, ġrajja tant importanti għal pajjiżna u għal Malta tagħna. U biex nibdew nistieden lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, il-Ministru Dr. Chris Cardona sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazzi, Prim Ministru, Sinjuru Muscat, Ministri, Membri Parlamentari, Sħabi, Delegati, aħna llum qegħdin niċċelebraw il-kisba storika tal-Ħelsien f'pajjiżna li seħħet 39 sena ilu fil-31 ta' Marzu tal-1979. Ċerimonja li għandha lan li tfakkar il-mixja demokratika ta' pajjiżna u ta' dawk li ħadmu għalija. Llum qed niftakru u nfakru waħda mill-iżjed ġrajiet deċiżivi fl-istorja ta' pajjiżna. Ġrajiet ta' Malta ħilsa li bdiet fil-31 ta' Marzu u li għadhom sejrin sal-lum għaliex l-iżvilupp ta' ġensna huwa proċess ħaj. F'pajjiż demokratiku dan il-proċess jinżamm ħaj mir-rappreżentanti tal-poplu li jarfu s-sinjali ta' żmenijiet, jifmu l-aspirazzjoni ta' ġenzhom u jaħdmu biex jilħuhom. Il-Ħelsien miksub ifisser mhux biss it-tluq tal-bażi militari Ingliża, iżda wkoll l-Ħelsien fil-ħsieb tagħna u fl-għażliet tagħna. Ħelsien li tal il-poplu Malti u Għawċi l-għażla fil-ħolqien tal-futur tagħna. Ħelsien li ħoloq soċjetà demokratika, ġusta u braja f'idejha. U f'dawn is-snin il-poplu mexa politikament biex dejjem aktar jikseb l-identità politika tiegħu. Matul dawn id-39 sena ta' Ħelsien, Malta għarfet timxi l-qoddim u tagħmel l-għażliet tagħha li ssarfu fi żvilupp ekonomiku u soċjali. Għażliet li ħolqu soċjetà mibnija fuq is-solidarjetà soċjali, fuq il-valuri tar-rispett reċiproko u tħaris ta' drittijiet ta' ċittadini. Malta hija Repubblika Indipendenti bbażata fuq ix-xogħol u fuq ir-rispett tad-demokrazija u drittijiet fundamentali tal-bniedem. Drittijiet li jinkludu l-libertà tal-kelma, l-libertà tal-ħsieb, id-dritt tax-xogħol u l-libertà tal-assoċjazzjoni. Il-ħaddiem tgħallem jagħmel l-għażliet li huma fl-aħjar interess tiegħu u tal-familja tiegħu. Iżda x'għadu jfisser dan il-jum għalina l-Maltin? Tisma' n-nies jitkellmu dwar festi nazzjonali u x-sinifikat għandhom, tibda taħseb u tgħawden bla matrit. Qabel ma sirna indipendenti fl-1964 konna dejjem niddependu mill-barrani. Sabiex ksibna l-indipendenza, il-gvern ta' kizmin kien dam tiela u niżel Londra jittallab bis-sasla. Il-konjolesti Ingliżi għalunna li l-poteri tal-gvern Malti ser jingħataw u jittieħdu skont il-bżonn, fil-waqt li l-lingwa Maltija kien jirreferu għaliha bħala l-lingwa tal-Kċina. Sakemm sirna Repubblika 10 snin wara, fit-13 ta' Diċembru 1974, Malta kienet għadha monarkija. Indipendenti iva imma b'wiċċ ir-reġina fuq il-flus bħala tifkira ta' passat servili u snin ta' twal ta' kolonjaliżmu. Matul dan il-perjodu l-barrani kien għadu parti intrinsika fil-ħajja tagħna l-Maltin. Konna għadna niddependu fuqu u fuq l-infieq tiegħu. Iżda f'jum il-Ħelsien ħadna rajna f'idejna meta ħlisna mill-barrani. Dakinhar il-Malti seta' jibda jgħix u jkunu biss responsabbli tan-nisġa tad-destin tiegħu. Mingħajr l-indipendenza, mingħajr ir-Repubblika u wisq anqas mingħajr il-Ħelsien
ma konniex inkunu il-ġens li aħna illum. F'dan il-jum storiku trawmet fiduċja fina nfusna li qatt ma kien hemm bħala. Illum aħna l-Maltin u l-Awċin inselmu lill-Perit Mintoff għax lilu nafu l-Malta ħielsa. Malta li dwara ħolom il-Perit illum qegħdin ngħixu fiha aħna. Malta ħielsa u demokratika. Iż-żieda fl-investiment il-ħolqien tax-xogħol bla preċedent f'pajjiżna huma l-aqwa xhieda ta' Malta ħielsa. U f'okkażjoni bħal din u sabiħ ferm li tħoss sens ta' rubija storika bejn żewġ ġganti taċ-ċentru Xellug. Il-Perit Dom Mintoff u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-passat u l-futur li t-nejn għamlu l-Helsin il-qofol tal-ħidma tagħhom. Il-Perit Mintoff il-Helsin ta' nazzjon mitmexxija ta' forzi barranin. Fil-waqt il-Prim Ministru Joseph Muscat jissimbolizza illum il-Helsin ta' nazzjon minn dak li fl-aħħar ġenerazzjonijiet kien żamna lura milli nirrealizzaw il-potenzjal ta' pajjiżna. Dan waqt li nkomplu niggvernaw bħala moviment li jġib flimkien lil daw kollha f'pajjiżna li bħalna jemnu li pajjiżna jista' jkompli jikseb aktar suċċessi. Dan hu t-tip ta' Helsin li ħafna jfittxu fid-dinja tal-lum. Il-Helsin mid-dipendenza. U nħossni kburi li wara 39 sena pajjiżna verament qed jikseb suċċessi kbar. Inħossuna kburin li grazzi għal viżjoni ta' Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat u bil-bżulija tal-poplu Malti u Għawċi kollu, illum Malta għandha lanqas rata ta' qatt pajjiżna u li għattini sena tentini sena konsekuttiva pajjiżna qed iddaħħal aktar miljon fuq. U sa mill-bidunet, il-Partit Laburista kien il-partit li mexxa il qoddim il-valuri ta' Malta ħielsa bid-drittijiet u dmirijiet lejn it-tfal u anka dritt li wieħed ikun ħieles li jħobb lil min irid. Illum il-ġurnata il-familji huma ħielsa li permezz tal-IVF ikollhom l-uliet biex jożżuhom u jħobbuhom. Dawn huma l-aspirazzjonijiet ta' dan il-Gvern Laburista li nagħtu s-seta kollha lill-individwu u lill-negozju biex fil-ħila tiegħu jista' jara fejn jasal u jimraħ. Din hi l-politika ta' dan il-Gvern u se tibqa'. Gvern li jaħdem solidarjetà għax jemmen f'solidarjetà mal-poplu. Solidarjetà fejn nirnexxu u ngawdu l-koll flimkien jew nitilfu flimkien. Komplejna naħdmu għal kwalità ta' ħajja aħjar, opportunitajiet ġodda u sabiex ma nibqgħux biss pajjiż li kapaċi joħlom u jaspira iżda pajjiż li jwettaq u vera jbiddel ir-realtajiet tiegħu. Gvern Laburista se jibqa' nfakkar ukoll bħala dak il-moviment li ġab l-akbar tkabbir ekonomiku li jkompli jikser records li naqqas il-faqar bin-nofs li reġistra l-inqas qatt fl-Ewropa li rnexxielu jikseb surplus li żied il-paga minima u li stabbilixxa wkoll setturi ekonomiċi ġodda u saħħaħ dawk illi kellu preżenti. Aħna nemnu fid-dritt tax-xogħol, nemnu f'soċjetà ġusta, nemnu f'solidarjetà soċjali, nemnu wkoll fil-prinċipju fundamentali ta' ħlas u benefiċċji ugwali għall-istess valur ta' xogħol irrispettivament min jagħmlu. Il-ħolqien u tqassim tal-ġid għandu jgawdi minnu kulħadd. Il-Helsin ta' pajjiżna ġab responsabilità fuq is-soċjetà Maltija, responsabilità soċjali li l-kol flimkien naħdmu biex ħadd ma jgħix fil-faqar, ħadd ma jkun diskriminat, ħadd ma jkun sfruttat. Kulħadd għandu dritt li jgħix ħajja diċenti. Dik hija responsabilità tagħna l-koll, dik hija responsabilità ta' Malta ħielsa. Grazzi. Grazzi lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit.
U wara dak id-diskors issa ser insegwu r-rappreżentazzjoni mill-isbaħ hawnhekk fuq il-palk tagħna, tajjeb għal dawk li għadhom kif ngħaddu magħna aħna ninsabu live fuq One Television, kif ukoll live fuq Facebook, insellmu lit-telespettaturi tagħna u dawk li qed isegwu wkoll il-medja soċjali. Għandna rappreżentazzjoni dwar din il-ġrajja storika, din il-ġrajja li proprju qegħdin hawnhekk biex niċċelebrawha. Dwar il-ħsieb, l-Spruna l-Helsin 39 sena ilu. U kif dan il-Helsin qegħdin ngħixuh kollha kemm aħna llum. Ħanħalli f'idejhom. Disa u 30 sena ilu. Flodwa tal-ħadd, l-ewwel ta' April 1979, il-President ta' Malta Anton Buttigieg sellem bit-bissima għaqlija lill-HMS London, l-aħħar bastiment Brittanniku tal-gwerra f'pajjiżna. U jsalpa l-barra mill-Port il-Kbir. Kien wasal il-waqt li kif kien tenna bleħen sot il-Prim Ministru Domenico Mentov, ftit ġimgħat qabel titnizzel il-bandiera Ingliża darba għal dejjem u tperper minn floka dik Maltija darba għal dejjem. Għal luf ta' snin, sa' mill-gwerer puniċi u forsi anke qabelhom, kelli nilqa' f'ħoġri il-bastimenti armati tal-barrani. Mill-Imperu ta' Ruma u l-ħakmiet Arab għas-saltnit Ewropej, mill-Ordni ta' San Juan għal-Franċiżi ta' Napoleon u l-Imperu Brittanniku kelli nservi ta' qadba għal qawwa wara l-oħra li tul is-sekli ħakku u tqabdu u jasru lili u l-Ġirieni il-popli u nazzjonijiet tal-Mediterran. Għaddew ukoll is-sekli u malabex tal-ħakkiema bdiet titkebbes f'ruħi din il-fjamma ċkejken u tikber u tixxabbad mat-trejqa tal-ħelsien. Mill-modijiet imqalba tal-passat ikienet jonfoħ ir-rieħ tal-ġejjeni. Sarriħ u x-xita jnaqdu mal-Maltin biex jiġdu għal din lejla. Kien komos Anton Buttigieg meta sqar li din l-olja twaqfet bħala tifkira tal-ferħ tagħna u tal-ħalfa tagħna lil dawk kollha li jiġu warajna sakemm jibqa' jeżisti n-nies il-Malti. Iż-ziffa tal-li ġej tixxotta dmuħ tal-li għadda. Iż-żerniq sabni ħilsa mhux biss mill-ktajjen militari tal-ħakkiem, imma ħilsa mill-bżonn li biex ngħix ikolli intawwa l-dirajja u nitlob għajxien mingħand kull min għal tant sekli ħakimni. Iż-żerniq sabni brajja f'idejja, sabni lest biex infendi għar-rasi għal b'dawn l-ibħra fondi u spiss imqalbin. F'idejja tmun ta' bastiment ġdid. Ekonomija ħilsa. Quddiemi r-rotta tal-iżvilupp, mhux aktar l-armi tal-ħakma barranija, iżda dawk tal-investiment, l-impjiegi, it-tagħlim u t-teknoloġiji li jtejbuli l-għajxien. Il qed li nikber mingħajr xkiel u nkabbar lill-uliedi fid-dinjità. Il qed li nagħtihom ir-responsabbiltà li jkunu sidien tagħhom infushom. Jien Malta lest tal-futur. Malta ħabrika, jien Malta ħilsa. Xiswa l-Helsin jekk jibqa' biss tifkira u tislima. Mit-tempji li jħarsu lejn in-nofsinhar tal-Mediterran sal-mużajċi Rumani u s-swar qawwija tal-kavalleri se nsibu tifkira wara oħra imnaqxa fl-art daqskemm imnaqxa fina.
Kien qal ġawar l-alneru l-nies u indjani meta l-Ingliżi rħew lejn id-dar, qabel ma wellidna dan il-ħelsien tagħna kellna mbagħtu il-weġġa sħiħa tal-ħlas. U qlubna jitqalu bit-tifkira ta' dak l-uġieħ. Imma aħna qalbina biżejjed u għaqlin biżejjed biex naħtfu dan il-mument u nilqgħu l-isfida tal-li ġej. Tassew. Il-ħelsien jitfakkar fuq xfar l-għajnejn, imma f'ġenerazzjoni wara oħra, il-ħelsien jitwielet fil-ħabba ta' għajnejn qassisa li jaqraw ix-xefaq. U ma jħallux il-maltemp jasal biex iwettqu it-tħejjiet, iżda ilestu il-pajjiż għas-snin li hemm quddiemu. Il-binazzi trid taħdem għalih. Kien qalb tant ħeġġa l-perit minn tof eżatt 40 sena ilu. Diġà għandna ekonomija biex tieħu post dik li kellna. It-turiżmu qiegħed jikber. Id-djar tal-ħaddiema qegħdin jinbnew kull imkien. L-investitur barrani għandu fiduċja fina. F'qasir żmien wellidna sistema soċjali li tieħu ħsieb kulħadd mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd. Minn meta titwieled sakemm tmut, nieħdu ħsiebek. Xi resqu quddiem għajnejna dawn il-kelmiet li stqar tant ħerqan il-perit. Jekk il-preżent jitkejjel bit-twettieq tal-ħarsa għaqlija tal-imgħoddi, naslu biex nifhmu kemm Malta tal-lum qed toss wirt il-ħelsien. Kemm qed twettaq l-istess ix-xefaq li 40 sen ilu leq f'għajnejn dawk li ssieltu għalih. It-tifkira hija l-mutur li jwellet il-ġejjieni. U kif jistgħu l-kisbiet ta' dakinhar ma jqanqlux fina l-ħsieb tal-kisbiet ta' Malta llum? Mill-għajlunijiet kbar għall-ġenituri nisa li jistgħu joħorġu jaħdmu b'wuliedhom f'idejn tajba, sal-eluf ta' familji li mill-aħħar ftit snin ma baqgħux isofru iktar l-afsa tal-faqar. Mill-impjiegi li qegħdin inħolqu kuljum b'investimenti ġodda, sa' s-saħħa ekonomika ġdida li qed ikollhom il-familji tagħna b'kontijiet inqas. Kull ġenerazzjoni tara fil-vuċi tal-ħelsien tagħha u fuqha tibni kisbiet ġodda. Min l-barrani tiegħi llum jienu nisma' l-mewġijiet iċċaqalqu fil-port. Madux dak li tħabatna biex ninħelsu minnu. Imma l-investitur li jfittex lil pajjiżna biex jinvesti ġidu u t-turist li llum jiġi u jerġa' jiġi jżur u jistrieħ fi gżiritna. Qatt f'pajjiżna ma kellna tant nies f'impjiegi jew tant turisti jżuruna. Malta tiegħi, Malta tagħna, 40 sena ilu kienet qarfet mhux biss minn min trid tinħeles, iżda lejn liema orizzonti trid twessa u tkabbar il-ħelsien tagħha. Id-din it-tieni ġbija tal-ħelsien li qed tgħixu llum meta tixxabtu miegħi. U fhomkom li isin il-kelmiet Viva Malta ħielsa. Kien qal Manuel Dimek meta l-mewġa kolonjali bdiet titħabat. Mhux nies ta' darba kien hemm sultan, irridu aħna, imma nies li jgħidu kull wieħed waħda minnhom. Jiena daqs l-aqwa sultan. Iva, il-ħalfa ta' Anton Buttigieġ illum inġedduha. Inġedduha b'waħda mill-aqwa ekonomiji fl-Ewropa. Inġedduha billi l-ġid li qegħdin niksbu, l-ġid li ħolmu mis-sirijietna wara t-tifrik u l-kunflitt tal-bombi tal-għadu, illum inkatruh u nagħmlu minnu weda ġdida. Li l-Maltin ikomplu joktru fil-ġid u ma jerġgħu qatt jerqu fil-faqar u fil-bżonn. Iva, jiena Malta ħielsa. Xi jfisser il-ħelsien? Iwieġeb missier Malta ħielsa u din tibqa' t-talima li ma nistgħux inwarbu minn quddiem għajnejna aħna u nfasslu l-mixja twila ta' dan il-pajjiż. Il-ħelsien ifisser id-dinjità.
li inti tħossok bniedem. Il-ħelsien ma jagħtihiex id-dinjità daqskemm irodda lura lil min itteħditlu. Il-ħalfa li d-dinjità tintrat lura lil-Maltin mhix istħajjila. Din il-bandiera tperper fuq ħoġri llum tfisser ukoll il-kisba tad-drittijiet ċivili, il-kisbiet li jintraddu lura l-ispazji fit-tmexxija u fix-xogħol lin-nisa. Li tant inżammewlhom opportunitajiet u drittijiet tul is-snin. Il-gvern huwa l-gvern ta' kulħadd u xogħlu li jrott lura l-ħelsien lil kulħadd. Forsi qatt daqs dan il-mument ma kellna s-soċjetà li tinkludi lil kulħadd. Li tistinka biex trott lura d-dritt li najxu, nirrelataw u nesprimu xewqatna, il-ġeneru tagħna, ħajjitna u ħolmietna f-soċjetà ħielsa. Il-ġid qed jinħoloq biex lan tal-ugwaljanza mhux biss nitkellmu dwaru, imma nwettquh u naraw il-frott tiegħu f-soċjetà iktar kuntenta. Mhuwiex għal fuq il-karta l-ħelsien. Il-ħelsien fit-triq, fid-dar, fl-imħabba, fil-qalb, fl-afsa tal-it u f'tan-nieqa, fil-kelma, fit-bissima tal-ġustizzja li xogħla hu li terfa' u li tilħaq lil kulħadd. Id-dinjità hi ħelsien li ma fihx prezz. Meta tibda tassew tħossok bniedem, tkun iġġeddit fil-qalb il-ħalfa tal-ħelsien. X'tallimna minn Jawaharlal Nehru, minn Patrice Lumumba, minn Mahatma Gandhi, minn Nelson Mandela, minn Martin Luther King li din is-sena nfakru il-50 anniversarju mill-qtil tiegħu, mill-Papa Franġisku, u mhux l-inqas mill-ħsieb li dejjem qoss il-Partit Laburista tul iż-żmien. Tallimna li l-politika tibqa' l-qalb tħabbad tad-dinjità. Li t-titjib taħajitna l-koll, kolla kemm maħna hawnhekk u dawk ta' madwarna. Għandu jibqa l-ambizzjoni ewlenija ta' kull gvern. Ir-riħ tal-ġejjini jaħkem u jvenven ma' ħaddejn il-port il-kbir. Ir-riħ batti bżiffa li twennes il-lejl sakemm li l-win debina jerġgħu iqumu jisfnu mal-ewwel imriżaq tax-xemx. L-ewwel għodwa ta' Malta ħilsa. Qatt titlax-xemx. Qatt jisbaħ jum aħjar. Bħal-lejla jidwi f'idnejja l-leħen tal-faraġ li żamni ħajja fit-tempesta tal-ħakmiet. U jqawwin il-leħen tal-mexxej li għaraf jaqra l-mument ta' għada biex jifhem x'inhu meħtieġ isir illum. Pajjiż b'saħħtu jeħtieġ mexxejja b'saħħtu. U jeħtieġ poplu li jfittex il-ħelsien tiegħu f'oqsma u f'merat ġodda ta' tkabbir u ta' għarfien. Bħallum, il-kelmiet ta' Manuel de Mek jirkbu ż-ziffa mill-bogħod ta' snin u jerġgħu magħna hawnhekk. U kif nistgħu ma nagħtux wieden għal dan il-kliem? Aħna u nerfgħu bi gburija l-frott ta' twettiq tagħhom. Malta jikteb demek, ħadd ma jista' jgħid li mhijiex maħluqa biex tikber u ssir nazzjon sewwa biex tkun kbira, qawwija, għanja u ħinja u kbar qawwijin għonja u ħenjin ikunu wlieda. X'hemm fiha l-prosperità jekk mhux biex toħloq soċjetà kbira, qawwija, għanja u ħinja, jekk mhux biex twellet wlied maħluqa biex jikbru u magħhom itellgħu viżjoni għal ħolma ġdida għal pajjiżhom. Illum aħna l-kol wlied ta' Malta li qed tikber. Fi żmien qarib, il-ħalfa tal-ħelsien se tinsema bħer qabla preċedent fl-eluf ta' vuċijiet ġodda li għall-ewwel darba se jkollhom sehem dirett fit-tfassil tal-futur ta' pajjiżna.
Il-mixja lejn Malta ħinsa qed ngħixuha illum. Hekk kif kull żagħżugħ u żagħżugħa minn 16-il sena l fuq ser ikollhom id-dritt li jivvutaw fl-elezzjonijiet ġenerali u dawk Ewropej. Fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat, din hija waħda mill-ikbar riformi li se nkunu għamilna f'din il-ġenerazzjoni. Bil-vot 16, Malta se tirbaħ viżjoni ġdida ta' ġenerazzjoni li taħseb u taġen il-fema politika tagħha u tgħin bil-bini ta' viżjoni għal pajjiżna fis-snin li għandna quddiemna. Il-ġenerazzjoni li jmiss hi ġenerazzjoni ħielsa. Ħielsa mhux biss tifhem il-ħtiġijiet u l-isfidi ta' pajjiżna, imma li tieħu sehem dirett fil-politika li se tqiegħed lin-Nazzjon Malti fuq quddiem net tal-avvanz ekonomiku, soċjali u kulturali. Il-vot 16 huwa għodda li tagħti fuq kollox ħelsin lill-moħħ biex jerfa responsabbiltà sabiħa. Dik li jistħajjel fejn jixtieq jara lill-Malta, kif jixtieq jara lill-Malta hi u tmiet il-passi li jmiss. Għad tiżjed ma jinħakem il-moħħ. Jasal mument rari kien stqar nehru ma' niesu illi fih noħorġu mill-qadim u middu riġlejna fil-ġdid. Jasal moment fejn ir-ruħ ta' nazzjon maħkuma għal żmien twil issib leħna. U għal aktar minn hekk nehru, l-ebda nazzjon ma jista' jkun kbir jekk nisu jibqgħu dojoq fil-ħsieb u fl-azzjoni. Il-kisbit soċjali, is-serplas ekonomiku u ż-żidied bla preċedent fil-pagi għall-edukaturi tagħna, it-tisħiħ tal-edukazzjoni u s-saħħa ta' wliedna dan it-kabbir u frott il-ħidma sfiqa tagħna l-kol. Għandi messaġġ tajjeb. Li kieku l-Ingliżi kellhom jitilqu issa, kien saħaq minnu ftit żmien qabel il-ġrajja tal-ħelsien, Malta diġà lesta biex taqdef ar-rasa. Kemm ifisser tassew dan il-ħsieb? Malta bħalissa wkoll għaddejja tħejji għall-ġejjieni. Imma fl-istess waqt diġà tinsab imħejjija għal sfidi ġodda. Jekk il-ġejjini jiġi issa, Malta tinsab lesta biex tiftaħ il-bibien ħalli tixtar u tqis ideat ġodda. U l-ġejjini jinsab hawn, il-ġejjini huwa issa. Il-ħtieġa għall-infrastruttura li tixraq lil pajjiż modern u avvanzat hija kbira u diġà bdiet il-ħidma f'dan il-qasam. Malta teħtieġ rappreżentanza akbar ta' nisa fil-Parlament u fuqsma oħra tas-soċjetà tagħna. Diġà ninsabu fuq quddiem fit-tħaddim ta' teknoloġiji ġodda. Pajjiżna se jsir aktar b'saħħtu, aktar modern. Il-mument tal-Malta ġdida u aktar ħielsa issa wasal. Il-ħelsien huwa dejjem wirt. U għax huwa wirt, jagħti fl-istess ħin bidu ġdid lill-werrieta ta' dak il-mument. U aħna l-kol werrieta u bennejja tal-kisba politika tal-ħelsien tar-riżultati kollha li se nkomplu niksbu illum u għadha. Malta tiegħi, Malta tagħna, Malta ħielsa. Sabiħa tassew ġvera senjuri, minn hawnhekk irrid insellem lil Dr. Norbert Buġeja, illi fil-fatt ħejja dik il-kitba għal dik ir-rappreżentazzjoni. L-Istur Mast Ruben Parch, illi ħaddem fuq il-mużika oriġinali tagħha. Kif ukoll grazzi lin-narraturi li kienu Pablo Mikallef u Kelly Peplow. Ma jistax jonqos ukoll lil Sandro Kitcher illi ħadem fuq il-muntaġġ ta' dik ir-rappreżentazzjoni illi għadna kif rajna. Ħaj li Zeffina ta' Dansel Dance Studio fuq il-koreografija ta' Selain Buħaġar. U issa, sinjuri, nistieden ħdejja lill-Prim Ministru, il-mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Joseph Muscat,
sabiex jamil il-diskors tijaw għal din l-okkazjoni tagħna l-lejla. Grazie aħna. It-tifkira ta' Malta ħilsa ma tkun tiswa xejn jekk dan is-sens ta' ħelsin ma nġedduhx ta' kuljum fil-ħidma tagħna bħala poplu, bħala pajjiż u bħala gvern. Lil min ġie qabilna lil min ħolom ħadem u stinka biex jara l-bandira Maltija tperper fl-għoli ma toħx biss ġieħ billi ninġabru hawn illum. L-isbaħ tislima lil dawk li għamlu realtà din il-ġrajja li ġejna niċċelebraw tkun dik li t-torċa li ta' kull sena nixelu fi tmiem din iċ-ċeremonja tkun simbolu ta' ħuġġieġa. Li rridu nixelu fil-poplu tagħna biex nikzbu aktar, biex nibdlu aktar. 39 sena ilu, il-Maltin setgħu għażlu li jibqgħu kif kienu. Kienu fl-aqwa sitwazzjoni possibbli aktarx le. Iżda kif kienu qalulhom ħafna kienu jafu fejn kienu u x'kellhom bla ebda ħiel x'kien ħajtihom il-futur jekk imorru għal Helsin. Iżda il-Maltin għażlu li jibdlu. Għażlu li jibdlu għax ħolmu bġejjieni aħjar, ispirati minn tmexxija b'saħħitha emnu fihom infushom u f'pajjiżhom. Però hija niftakru l-inżul tal-bandiera Ingliża u t-tluħ tal-bandiera Maltija fuq l-għolja ta' maġembna. F'dik il-lejla tal-31 ta' Marzu kienet il-wasla ta' għażla li saret snin qabel. Għażla li ma kienx limitata biss għat-tluq tal-forzi barranin mill-portijiet tagħna għall-aħħar darba. Kienet għażla favur ħsieb ħieles. Għażla li f'soċjetà li tinbidel irridu nagħmluha ta' kuljum. Kienet għażla li saret ftit snin qabel meta Dominku Minto finbotta l-quddiem il-famużi sitt punti li kellhom lan li jagħmlu mill-pajjiż wieħed li appartieni lill-Ewropa tal-Punent. Kienu punti li daħlu prinċipji li llum huma jusa bħala ovvja, bħal dritt ta' kull ċittadin li jiżewweġ biżwiet ċivili, jew li l-moralità pubblika f'Malta ma tkunx interpretata skont il-viżjoni ta' parti waħda biss tas-soċjetà. Intom li kontu hawn dawk iż-żminijiet tafu kemm din ma kinitx għażla faċli. Iffaċċjajtu il-biża', ħadtu tnub il-mejjet. Iżda fimtu li Malta kellha bżonn il-bidla biex timxi l quddiem. Il-messaġġ tiegħi llum hu li rridu nkunu ispirati minn din il-ġrajja biex aħna wkoll inkomplu nibdlu u nibnu pajjiż modern. Fl-aħħar snin għamilna passi ta' ġgant il-quddiem. Issa qegħdin f'mument fejn nistgħu nagħtu priorità assoluta lill-bini ta' Malta verament moderna. Issa huwa l-mument. M'hemmx ħin għal dubji, m'hemmx ħin għal dubji dwar il-bżonn li nġeddu l-pajjiż lis-soċjetà tagħna. Issa rridu nkunu konvinti aħna aktar minn ħadd qabel biex ma nikkonvinċu lil ħadd ieħor li l-kumplament tal-poplu Malti. Fl-aħħar snin indirizzajna l-ħolqien tal-ġid u tqassim tiegħu. Għamilna dan b'suċċess bla preċedent. Foqsma differenti ksibna f'leġislatura waħda dak li ħadd ieħor dam snin twal biex jipprova jikseb. Fil-waqt li nżommu r-ritmu li qbadna f'dan kollu, issa wasal il-mument li nitfgħu ħarsitna fuq l-aktar ħelsien importanti fil-ġurnata tal-lum. Dik fejn kull ċittadin, kull waħda wieħed minna, iħossu kuntent verament li jgħix f'pajjiżu, għax pajjiżu jagħtih spalla biex jikseb opportunità biex jikseb l-ugwaljanza. Fl-ewwel snin ta' dan il-gvern għamilna bidliet importanti. Tant għaddejna minn affarijiet li kultant naqtu se ninsew uħud minnhom. Bħal reviżjoni tal-FTI mas-Santa Sede fuq il-liġi ta' żwieġ li rrevedejnieh b'mod
li t-tribunal ekklesjastiku ma baqax il-fuq mill-qorti Maltija. Kellhom jgħaddu id-deċenni u kellha tkun din l-amministrazzjoni li għamlet bidliet kbar fuq kwistjoni ta' moralità pubblika. Kienet din l-amministrazzjoni li neħħiet iċ-ċensura. Sa ftit ta' sinilu kellna artist li kien jirriskja li jmur il-ħabs. Aħsbu ftit. Ftakru ftit. Ma kinux kisbiet li ksibna fuq tapit aħmar bla oppożizzjoni mingħajr ma kien hawn minnu xettiku anke minn fostna stess b'mod ġenwin. Iżda mbagħad kien hemm bidliet kbar oħra li għamilna. Kulħadd jiftakar iż-żwieġ ugwali għal kulħadd. Meta għamilna l-ewwel pass bl-Unjoni Ċivili konna waħedna fil-Parlament li votajna favur. Għamilna l-bidla u għamilna lil Maltin u l-Lawċin aktar kuntenti. Anke qabel dawn id-diskussjonijiet kien hemm min ipprova jbeżża. Ċert li ma nsejtux bħal il-biża li kien hemm ipprova jniżżel meta kellna l-kuraġġ anke qabel ma konna fil-gvern. Nitkellmu favur l-introduzzjoni tal-dritt ċivili tad-divorzju f'pajjiżna. Għaddew 7 snin li matulhom mijiet ta' familji setgħu jieħdu t-tieni opportunità f'ħajjithom mingħajr ma nħolqu kliżijiet li kien hawn minn beżza dwarhom. Quddiem dan kollu, forsi jkun hawn min jibda jemmen li wasalna. Iżda le, ma wasalniex. U l-messaġġ tiegħi hawn illum hu li nġeddu l-impenn lejn il-ħelsien billi nġeddu lil pajjiżna. Fi żmien li ġej, irridu nuru li se nġeddu lajta tagħna favur il-ħelsien billi nagħtu aktar ħelsien lil kull waħda u wieħed minnu li dan il-pajjiż. Din il-bidla li rridu nagħmlu issa u ma nistennew aktar biex nibdewha. Se jkollna fi żmien li ġej min jerġa' jipprova jivvinta, min jipprova jbessa, jbella affarijiet li mhumiex minnhom. Il-Partit Nazzjonalista li aktar minn 50 sena ilu kellu l-viżjoni tal-indipendenza u kważi 15-il sena ilu tkellem dwar Malta fl-Unjoni Ewropea, issa donnu llum il-ġurnata qed jiffriża quddiem il-prospett tal-bidla. L-aħħar li kien fit-tmexxija ma bidilx meta kellu jbiddel u għar minn hekk mhux darba jew tnejn li qed jopponi is-sens ta' bidla li hemm bżonn li ssir il quddiem. Rajna li l-min jotor quddiem dawn l-sfidi għall-progress f'dawn l-aħħar snin u ġidha bdejna naraw sinjali ta' dawk li fil-mument tal-għażla se jerġgħu jkunu favur l-status quo. Meta jinqabdu darhom mal-ħajt jeċċellaw dwar kif jużaw il-miżinformazzjoni. Suġġetti li hemm min jisibhom bħala arma komda li juża kull meta jrid wieħed jbeżża. Ilni snin twal nisma' argumenti tad-biżżieħ u ngħid li m'hemmx għalfejn li wieħed jibqa' joqgħod iwieġeb għalihom. Inħares il-quddiem biex fit-tmexxija ta' dan il-moviment ikonna u nibqgħu nwettqu dak il-mandat li għandna favur il-ħajja, favur il-prinċipji tal-għażla. Mandat li għandu jwassal biex minn hawn u ftit tal-ġimgħat oħra inġeddu il-liġi tal-IVF biex nibnu u nagħtu aktar kuntentizza lill-familji tagħna. La darba l-Parlament jissokta wara il-btajjel tal-għid, id-diskussjoni tittitla fuq nett tal-aġenda. Għaliex hawn familji li ma jistawx isofru aktar fis-silenzju. Meta tqis is-suċċess tal-programm tal-IVF l-isptarijiet tagħna u t-twelidijiet li kien hemm li xorta għadhom baxxi, fl-istess ħin niftakru kemm kien dan suġġett li konna nisimgħu dwaru tifhem u tapprezza kien hawn min bid-tbatijiet tiegħu jgħixhom waħdu bejn l-erba ħitan tad-djar. U aħna għandna d-dmir li nkunu ma' dawn in-nies
fil-rispett tal-prinċipji naqblu dwarhom. Lejn dawn in-nies aħna għandna obbligu u huwa lil dawn in-nies li rridu nagħtu il-ħelsien. Tkun liġi bbażata fuq prinċipju bażiku ħafna. Kunċent li l-moviment tagħna għalih huwa sagrosant. L-ugwaljanza. L-ugwaljanza biex nagħtu l-ħelsien lil dawk in-nisa li għandhom ħiliet kbar u żammew lura. Ugwaljanza li ilna nisimgħu wisq dwarha iżda ftit li xejn iċċaqalqu affarijiet. U nibdew propju bil-liġi tal-IVF. Jiena u sħabi llum domna ftit ma wasalna għax konna qegħdin nintaqgħu flimkien bħala grupp parlamentari. U nixtieq naqsam magħkom il-ferħ tiegħi illi l-liġi proposta mid-Deputat Prim Ministru ġiet approvata b'mod unanimu il-grupp parlamentari biex inkunu ħaġa waħda tim wieħed magħquq illi ħanresqu l-quddiem. Ħanresqu l-quddiem. Dan il-kunċett ta' ugwaljanza ta' għażla favur il-ħajja illi mhux tifridna iżda taqgħadna. U bl-istess żmien irridu nkomplu mixjien il-quddiem. Dak li ksibna bħala poplu 70 sena ilu meta ingħata il-vot lill-mara. Żgur li meta pajjiżna ta' l-vot lill-mara ma ħasibx pajjiżna li 70 sena wara ftit li xejn ħankunu għamilna passi l-quddiem. Żgur li meta Mintov ħatar l-ewwel President tar-Repubblika mara ma kellux moħħu li jerġa' jrid ikun hemm il-Partit Laburista aktar minn 30 sena wara biex jerġa' jkollna mara oħra fl-ogħla kariga tal-pajjiż. 70 sena ilu setgħu ħallew kollox l-istess iżda għażlu li jbidlu. U hekk se nagħmlu aħna fi żmien li ġej anke dwar l-ugwaljanza bejn is-sessi. Wasal iż-żmien li l-Helsin inġedduh ukoll fit-tiġdid tal-Kostituzzjoni tagħna. Hawn nittama li l-ispirtu li rrenja meta ġejna biex għamilna l-bidla għal vot 16 ngħixuh ukoll f'dawn il-bidliet l-oħra li rridu nagħmlu. Irridu kostituzzjoni ta' pajjiż modern li trid tkun mibdula b'involviment tas-soċjetà ċivili, l-involviment tan-nies. Hawn ukoll irridu naħsbu bil-ġejjieni f'moħħna. Il-bidla fil-Kostituzzjoni mhix xi ħaġa li tiġri ta' kuljum. Rridu nkunu lesti li nħejju Kostituzzjoni għal ġenerazzjoni li jmiss b'istituzzjonijiet li jissettqu l-għaqda fil-pajjiż. Għax jekk bnejna l-Kostituzzjoni Repubblikana fuq ix-xogħol li sal-lum għadu dak li jżomm li dan il-pajjiż għaddej b'saħħtu, rridu nibnu l-Kostituzzjoni li ġejja fuq l-għaqda fil-pajjiż. Għax huwa jekk inkunu pajjiż magħqud, nistgħu nagħmlu l-pass li jmiss minn l-aqwa fl-Ewropa għall-lejra tad-dinja. Pajjiż lejra tad-dinja li se jħaddan il-bidla u jkun verament imħejji għal ġenerazzjoni li jmiss. Viva Malta ħilsa! Il-Prim Ministru flimkien ma' s-sinjura tiegħu Mrs. Michelle Muscat li ngħaqdet miegħu sabiex jimxu lejn l-għolja tal-Helsin. Hemmhekk qegħdin naraw il-Prim Ministru li għandu l-urna mhix hawnla f'idejh. Proprju issa qegħdin naraw li l-urna hija mhix hawnla. Bħal
issa qegħdin jagħmlu it-triq tagħhom jimxu l-biċċa ta' fuq lejn il-monument tal-Helsin. Fakrukom li bħalissa ninsabu live fuq One Television kif ukoll fuq il-Facebook page. Insellmu wkoll lil dawk li qegħdin iseguna mill-medja soċjali. Il-Prim Ministru ta' Malta u s-Sinjura Muscat issa ħajpoġġu il-fjuri. Il-fjuri li tpoġġew mill-Prim Ministru ta' Malta u s-Sinjura tiegħu, Sinjura Muscat, hawnhekk fuq l-għolja tal-Helsin ninsabu diretti mill-għolja tal-Helsin propju il-Birgu. Nistieden lid-Deputat Prim Ministru l-Onorevoli Dr. Chris Fearn u d-Deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Dr. Chris Cardona sabiex jagħtu ġieħ lil-Malta ħielsa billi qiegħdu l-fjuri friġlejn il-mafkar tal-Helsin.